Il-paċi maħkom iżistiem il-qalbin il-qakum għadar buħra ek dill istedina sabiħa ta' ġessu ejju għandi. Kemmi sabiħa li tkun ta' fil-idej memxie ħat li inti tista' s-sarraħ moħu gbiħ. Għazak li tfisser ġessu jidin ejju għandi. Xidrabi bil-Malti nidu ma tax fiħ taqbat ta' terasek. Ġessu jidin ejja ħabba terasek miħej. ċe ejja għandi f'kull ċirkostanza tal-ħajja. Mux bis minn ta' kun għaddej minn zmini besta. Imanka fil-ferħ. Kemmu sabiħ li aħna jkun għal-kapacità li aħna nifirħu u niċċelebraw fl-imkien ma' Ġesu fil-mixja tal-ħajja tagħna f'kull mument. U dan nixtiequm hekk il-kol kemm intom illi seguna fuq qisma differenti nixtieq insellem hekk ir-residenti kollha tal-faċilità kollettiva ta' Kordin u l-ħaddiema kollha. Nixtieq insellem anke l-morda, l-anzjani, iż-żgħażagħ, il-koppja rajjes il-miżżewġin. Nixtieq insellem dak li seguna barra minn Malta u bil-mezzi differenti ta' komunikazzjoni soċjali nilqakom il-kol kemm intom sabiex din il-kelma ta' Ġesu għal darb'oħra tħalli l-frott u l-ġid fil-ħajja tagħna. Il-kelma li aħna nisimgħu llum maħuda mill-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 6 minn vrus 24 sa 35. Ħa nisimgħu daqsxejn il-Vanġelu xejdinna. Mela waslu xi dgħajjes oħra minn Tiberija qrib minn fejn kienu kilu l-ħobs u wara li kien lill-mulej kien rat il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxiplu tiegħu tilgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnum ifittxu lil Ġesu. Meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom: Tassew ngħidilkom intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu s-sinjali imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li għaddi iżda l-ikel jibqa l-ħajja ta' dejjem dak li bin il-bniedem jagħtikom għax lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh: X'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu: L-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Qalulu: Sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk? Sejjer tagħmel. Missirietna kienu l-manna fid-deżert bħal hemm miktub tum jiklu l-ħobs bis-sema. Weġibhom Ġesu: Tassew ngħidilkom mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema iżda missieri jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema. Għax il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Sinjur, qalulu, għatina dejjem minn dan il-ħobs, weġibhom Ġesu: Jienu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċċ. Din is-sintesi tiegħi tiġri wara li Ġesu kien hemm folla kbira ta' nies quddiemu li kienet marret għandu minħabba l-fejqan tal-morda. Din il-folla kienet kbira madwar 5,000 raġel kienu bil-ġuħ tifel żgħir tfajjel jagħti 5 ħobżiet u żewġ ħutit il-Ġesu u Ġesu ikattar dan il-ħobs jagħmel dan is-sinjal u bih jitma' lil kulħadd. Imbagħad Ġesu jaqmur in-naħa l-oħra eżistijej u meta jmur in-naħa l-oħra in-nies tkompli tiġri warajh tkompli tfittxu. U għalhekk hawnhekk l-ewwel ħaġa li naraw in-nies marru Kafarnum ifittxu lil Ġesu. In-nies eżistijej il-Ġesu issa għal raġunijiet differenti ifittxuh. Ifittxuh. X'ħassra eżistej meta llum fi żminijietna mhux il-Ġesu nfittxuh imma l-Ġesu nwarbuh. Il-Ġesu niċħduh eżistej. Tandrabi nżibu persuni li telqu l-Alla jew aħjar ma jemnux li Ġesu Alla. Jew jekk nimnu Ġesu Alla inqataw mill-Knisja, mill-komunità ta' Kristu, mill-familja ta' Kristu li tinġabar titlob fl-imkien skont ix-xewqa ta' Ġesu stess. Għax hija ridikola li tgħid ismina nemmen f'Ġesu imma qed inqata' mill-familja tiegħu. Kieku l-Knisja vvintat lilha nfisha, ngħidlek għandek raġun. Imma l-Knisja nwaħħaq minn Ġesu. Bit-tajb u l-ħażin kollu li jista' jkun hemm fiha. Eżistej. Jekk aħna rridu nkunu maquda mal-mulej, il-mulej nsibuh fil-Knisja tiegħu mhux barra minnha. Ma nistgħux inkunu l-bogħod eżistej minn Ġesu billi nkunu l-bogħod mill-Knisja. Inti qrib ta' Kristu daqskemm tqrib il-Knisja. Dik il-verità. Allura hawnhekk naraw dan il-movement sħiħ ta' nies li jibqgħu jiġru
jibqu jigranfaw wara Ġesu. U issa ġej il-mument meta Ġesu jixtiequhom jagħmlu pass il quddiem f'din il-mixja. Jiġifieri jisma' intom okej qed tiġru warajja minħabba l-mirakli. Min hemmhekk nibdew imma x-xewqa ta' Ġesu issa hija li aħna nagħmlu pass xkejken ieħor il quddiem illi wara l-miraklu nirrealizzaw minu dak li jagħmel miraklu. Ċe Ġesu ma joħdix kontrihom għaliex marru wara jħallix ta' magħhom dan il-ħobs għax fejqhom il-morda. Le. Imma Ġesu xtaqhom jifmu x'kien ifisser is-sinjal tal-miraklu. X'kien ifisser il-fejqan tal-morda, x'kien ifisser it-tkattir tal-ħobs. Ċe il-miraklu rid jagħmel mistoqsija kbira dwar min hu dan li qed jagħmel il-mirakli. Min hu dan Ġesu ta' Nazzaret? Jekk dan qed jagħmel daw l-affarijiet, min hu? U hawnhekk Ġesu fejn jridhom jaslu. Meta l-miraklu ma jwassalniex eżisti biex nagħmlu l-mistoqsija kbira ma' min hu dan Ġesu tal-mirakli. U verament niskopruh nimxu warajh. Nagħtu ħajjitna lilu f'idejh, imma kien kulu tlefna ħafna. Issa Ġesu eżistijej irid illi dawn is-sinjali tiegħu iwasluna għal persuna tiegħu u naħseb l-aħħar mill-aħħar mhux hekk jagħmel sens. Inti immaġina kieku kellek toqgħod tħares lejn it-tabella il-belt. Imma biex tasal il-belt tittimxi ma' tabella, it-tabella tittipponta subajja lejn xi ħadd. U fl-aħħar mill-aħħar inti jekk trid irid imur il-belt. Tajjeb, jiġifieri titmur ħdej it-tabella li għandha l-kelma belt u toqgħod ħdejha. Titmur il-belt, titmur il-belt valletta fiżikament titmur hemm. Jiġifieri inti s-sinjal huwa importanti, imma daqskemm waslek għar-realtà. Issa l-istess ħaġa jeżistijej, il-mirakli ta' Ġesu huma sinjal. It-tabella li tgħidlek il-belt, inti trid jekk trid ir-realtà vera li tkun il-belt mhux it-tabella, ma tistax tieqaf mal-miraklu ma tkatter tal-ħobs mal-fejqan tidher taqa' ma' Ġesu li huwa l-verità, li huwa r-realtà vera. Is-sinjali Ġesu jagħmilhom biex aħna niltaqgħu miegħu biex ikellimna dwaru biex jurina min hu. Issa eżisti jgħid dawn is-sinjali Ġesu m'għamilhomx biss 2000 sena ilu. Fl-istorja tal-Knisja daw is-sinjali baqgħu għaddejjin. Fl-istorja tal-Knisja aħna naraw il-Ġesu li jibqa' jagħmel tant u tant u tant sinjali. Sinjali permezz ta' qattisin, sinjali waqt il-quddies, sinjali waqt il-qrar, sinjali waqt predikazzjoni, sinjali ta' konverżjonijiet, sinjali ta' fejqan. Eżisti jgħid naraw il-mulej ħafna drabi. Ma nisimgħux biżejjed dak li Alla qiegħed jagħmel anke fi żminijietna, ma l-muli anke fi żminijietna qiegħed jagħmel ħwejjeġ kbar. Ejjew aħna inħalluh però jagħmlilna biex nieluwek iressaqna għal din il-mistoqsija kbira. Minu dan Ġesu li jagħmel daw l-affarijiet? U dan Ġesu minu? Il-Vanġelu ta' San Ġwan jurina li dan Ġesu ma jitwilidx fl-istorja daqs li kieku qatt ma kien eżista. Il-Vanġelu ta' San Ġwan ma jibdix bit-tħabbira tal-Anġlu lil Marija kif jagħmel San Luqa jew Giuseppe kif jagħmel San Matteo. Laqas ma jibda kif jagħmel San Mark Ġesu jibda jipredika, jirċievi l-Ispiritu Santu, jmur fid-deżert, imbagħad jibda l-predikazzjoni tiegħu. Imma jibda l-Vanġelu ta' San Ġwan, ir-Raba' Vanġelu, jibda mill-preesistenza ta' Kristu Ġesu li kien jeżisti sa minn dejjem fl-eternità. U jgħidilna li dan huwa l-kelma ta' Alla li ssir l-aħam, li ssir bniedem. Dan hu Ġesu eżisti, Ġesu Alla. Ġesu huwa Alla. Ġesu huwa Alla. Din hija eżisti l-affermazzjoni kbira tal-fidi tagħna. Kbira ta'. Ġesu mhux filosfu hekk. Ġesu mhux reiki master. Ġesu mhuwiex guru li jgħalmek il-meditation. Ġesu mhux xi ħadd hekk li għandu filosofija tajba tal-ħajja. Ġesu mhux xi ħadd li ġie għamel rivoluzzjoni soċjali. Ġesu laqas mhu fondatur ta' xi reliġjon. Eżisti. Ġesu Alla li sar bniedem.
U allura l-kelma tija għanda l-valur ta' Alla. Persun tu għanja l-valur ta' Alla. U għahna uddim Alla mil-kelma tija u minn dak li u ġesu, mux għedem meg biex namlu għatrita fil-supervia umana ta'na li naħsbu li nistu aħna niddettaw l-Alla xandu jgħamil, xandu jgħid xinu tajb xinu ħażin. Meta inti tifhem, meta għajnejk jinfetħu biex inti realizza minnu dan Ġesu, meta l-Ispirtu Santu jagħtik din il-grazzja illi inti mis-sinjal ta' dir-realtà mill-miraklu tiltaq mal-persuna ta' Kristu, għajnejk jinfetħu u tibda tara dan Ġesu b'mod ġdid, b'mod sabiħ, b'mod partikolari ħafna. Ġesu hawnhekk fost il-diversi affarijiet jagħmel stqarrija qawwija illi jgħid jiena hu il-ħobż tal-ħajja. Il-Knisja eżistija fit-tradizzjoni kostanti tagħha mill-bidunet meta naqraw anke l-awturi tal-qedem dawk li jdulhom mis-sirijiet il-Knisja, l-ewwel isfijiet li interpretaw il-Vanġelu l-kelma tal-Alla. Mill-ewwel juruna eżistija illi r-realtà illi Ġesu verament isir il-ħobż tal-ħajja għalina biex niftehmu b'mod komuni fil-qudiesa, fil-konsagrazzjoni, fidejn is-saċerdoti bil-qawwa tal-Ispirtu, il-ħobż u l-inbit jitbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Din hi verità. Sfortunatament jeżistu persuni anka jkunu nsara dixxipli ta' Ġesu u mhumiex dixxipli ħsiena ta' Ġesu, però fuq din il-kelma eżistijej ifissruha u jinterpretawha b'mod differenti minn dak kif il-Knisja dejjem femita. U ma nistgħux ma ngħidux li mhux hekk. Daqskemm għalkemm aħna biex ngħidu hekk frijej differenti ta' nsara li jemnu fit-Trinità, jemnu f'Ġesu Kristu bħala l-uniku Situ Salvatur tagħna, li jħobbuhom itu martru għalih uħud minnhom. Jemnu fil-kelma tal-Alla għalkemm seba' kotba di huma differenti neqsin. Imma eżistijej u nistu naqraw persuni li xandru l-Ġesu li mhumiex Kattoliċi u xandru b'ħafna mħabba, b'ħafna entuzjażmu. Il-mulej jaħdem ukoll eżistijej f'ħutna nsara mhux Kattoliċi per jridu nirrealizzaw li mhux dejjem hemm il-verità sħiħa. Mhux dejjem il-Vanġelu huwa interpretat fis-safa sħiħa tiegħu, mhux dejjem il-Vanġelu huwa mfisser kif il-Knisja dejjem fehmitu. U dan huwa punt biex ngħidu hekk kardinali tal-Ewkaristija. Ma nixtieqx li nużaw l-Ewkaristija biex inkissru l-xurxin, biex il-Kattoliċi ngħidu l-Evanġeliċi, il-Pentekostali, intom żbaljati ma temnux fl-Ewkaristija. Imma jew aħna li nemnu fl-Ewkaristija u fil-preżenza Real Ġesu fl-Ewkaristija ikun sedina u invit biex dak li verament nemnu fih, dak li l-Knisja dejjem emnet fih fl-aħħar mill-aħħar. Nistgħu nwassluh b'ħafna mħabba, nwassluh bl-eżempju tajjeb tagħna, nwassluh bil-konvinzjoni tagħna l-ewwel qabel kollox, imma ma nagħmlux minn dutrina ġebel li ngarawh biex inkissru l-xurxin eżistijek. Pjuttost irridu nagħmlu mixja fl-imkien fit-tal, fil-mħabba, fil-karità, mingħajr ma naħbu dak li ma naqblux dwaru, għax xi kuntant iva dak li jaqadna u hawnhekk iktar minn dak li jifridna, anke bħala nsara bejnietna. Però hemm dak li jifridna li ma nistgħux ma nsemmuhx ukoll. Biex ikunu fil-verità sħiħa ta' eżistijej. Għaliex le mhux kollox huwa l-istess. Le mhux kollox huwa l-istess. Però jien duru dawra għalina nfusna eżistijej aħna li nemmnu Ġesu fl-Ewkaristija bħala nsara Kattoliċi. Aħna l-fidi tagħna li Ġesu għal ħobż tal-ħajja qegħdin noħduha bis-serjetà. Kemm aħna għandna dil-konvinzjoni li verament Ġesu jridi nirċevih? Kieku aħna nifmu il-min nirċivu fil-qudiesa? Taħsbu li aħna nieħdu l-qudies daqshekk lajt? Taħsbu li kieku l-insara jinqataw imma l-Knisja? Kieku verament nemnu il-min nirċivu fl-Ewkaristija? Kieku verament nemnu l-min nirċivu fit-qalb imqaddes? Taħsbu l-nirs u għal-qudiz bla doċ, nitħol f'nofsa, nitlaq wara t-qalbi mill-ewwel, ġen biex jispiċċa kollox. Taħsbu eżistijej li din hija relazzjoni ta' mħabba u ta' fidi f'dan Ġesu li qed jgħidilna jien ġejt inxebbakom bil-ħajja tiegħi. Jien rid ikun intimu magħkom għalhekk ħallina t-qalbin biex jiġi ġewwa fina.
Imma aħna fimna dan il-ġen tal-imħabba ta' sidna Ġesu Kristu għalina. Ġesu qabel moqqaf l-Ewkaristija fil-Vanġel ta' Salluqa jidinna kelli xewqa kbira nagħmel dil-aħħar ikla tiegħi magħkom qabel ma nbagħti. Xi wara kull quddies hemm din ix-xewqa kbira ta' Ġesu li jagħmel dil-ikla tiegħu magħna. Insisti. L-istess Vanġel ta' San Ġwan ħabilu 13 illi minn kelma ma tinix it-twaqqif tal-Ewkaristija mqazza ma jagħtina l-ħasil tar-riġlejn huwa dan il-kuntest illi kif jibda però Ġesu li ħabb il-tiegħu li kienu fid-dinja ħabhom mal-aħħar. Ċe wara l-Ewkaristija kemm bħala is-sagrament bħala tqalbin u l-Ewkaristija bħala stil ta' ħajja qadi u servizz warajja hemm dejjem dil-imħabba kbira tal-Alla l-bniedem. Jekk ma tikkonvinċinix l-imħabba tal-Alla se jikkonvinċina fil-ħajja tagħna. Eżisti. Jekk ma jikkonvinċinix daw il-ġesti ta' mħabba li juruna verament Ġesu kemm iħobbna sejjer jikkonvinċina f'ħajjitna. Jiena nixtieq ħeġġiġkom il-qalb jew nagħmlu ħilitna biex il-Ġesu l-ħobs tal-ħajja verament ikun il-forza tagħna, il-qawwa tagħna, imma jekk int ma titqarbinx minn fejn ġib il-forza u l-qawwa tiegħek. Jekk inti dbat mill-mulej, minn fejn ħanġib il-forza? Grazza tal-eżistijaj, f'pajjiżna Malta u Għawdex għandna diversi parroċċi li għandhom kappella ta' adorazzjoni. Kemm hija sabiħa. Kemm hija grazzja kbira kemm mhux ta' min joħodha for granted u fejn m'hemmx ejjew naħdmu biex ikun hemm. Jalla kull parroċċa f'Malta jkollha kappella ta' adorazzjoni. Il-Knisja tħeġġiġna ċertament Ġesu tagħna l-Ewkaristija l-ewwel qabel kollox biex aħna nirċevuha mhux biex nadorawha. Però l-Knisja stess tħeġġiġna u fi tradizzjoni tagħha sa minn żmien Sant'Uwistin stess insibu espressjonijiet fejn jgħidu adurah qabel ma tirċevih. Hekk dan is-sens tal-adorazzjoni lil Kristu fl-ostja konsagrata kien dejjem il-bidu net tal-Knisja. Eżisti fl-ewwel żminijiet tagħha l-Ispirtu Sant wassal il-Knisja biex tadura l-mulej Ġesu, ċertament b'modi differenti. Mhux fl-iżvilupp li għandna llum ma kienx hemm sferi, kapella tas-sagrament, imma qabel il-mument ta' tqalbin Sant'Uwistin diġà kien jagħmel enfasi biex tadura lil dak li int se tirċievi. Illum dell-adorazzjoni hekk hija ċelebrata b'modi solenni xi drabi, xi drabi b'mod inqas solenni, xi drabi f'qdiet, fi gruppi, fil-parroċċi, fil-kappella tal-adorazzjoni, kemm nixtieq ħeġġiġkom tagħmlu ħin kuljum morru hemmhekk. Anke kajjena mur orqot taħseb il-mulej se jiddejja, anzi jitpaxxa bik jara kret quddiemu. Mur hemmhekk m'hemmx għalfejn tagħmlu ħinijiet twal sigħat, però morru firħu, morru ftħu qalbkom, morru strieħu, morru f'riġlejn Ġesu biex jagħtikom id-dawl, morru f'riġlejn Ġesu biex fid-deċiżjonijiet tiddeċidu quddiem Alla dak li għandkom tiddeċidu. Morru f'riġlejn Ġesu biex tifmu eżattament dak li għandkom tagħmlu fid-dawl tiegħu u bil-qawwa tiegħu. Morru f'riġlejn Ġesu meta intom morda ħalli jkunu l-qawwa tagħkom. Morru f'riġlejn Ġesu meta intom mweġġajn biex ir-raġġi tal-imħabba tiegħu li joħorġu mill-Ewkaristija li huma l-Ispirtu Santu jkunu ta' fejqana lina. Ersqu lejn Ġesu fl-Ewkaristija eżistija, missuh bil-fidi fil-ħajja tagħkom. Il-mulej m'hemm xejn li ma jistax jagħmel. Jista' jew jaħlisna miċ-ċirkostanzi tagħna, jew jtina l-forza u l-qawwa fiċ-ċirkostanzi tagħna. Walakin ħeġġiġkom mill-qalb għamlu ħilitkom kollha dan Ġesu għalinna jiena hu il-ħobż tal-ħajja. Dan Ġesu iridna missu miha u nirċevuh u nadrawh biex jagħtina il-ħajja. Ġesu mhux erda, Ġesu mhuwiex mewt, Ġesu mhux repetizzjoni minn daqu. Jekk int doqt l-imħabba tal-Alla f'ħajtek, taf li din hija qawwa kbira fil-ħajja tiegħek li qatt ma tħallik kif int. Aħna nitqarbnu biex inħallu l-Ġesu jagħtina l-ħajja. U x'ħajja jrid jagħtina? Hija l-ħajja li hemm fit-Trinità Qaddisa. U x'inhi l-ħajja tat-Trinità Qaddisa? Hija l-ħajja tal-imħabba. Eżisti, il-bniedem qed ifittex l-imħabba, però l-unika mħabba li tista' timlilu qalbu tidufull hija l-imħabba tal-Alla. Li ħafna drabi nistqar magħkom, jiena magħkom ta'.
aħna qasna fuq ġifiri. Aħna nistgħu intemmuha mill-bogħod. Aħna jista' jkunna idea vaga. Doqna kemm doqna mill-imħabba ta' Alla ma doqniex biżejjed. Kemm hu diffiċli jeżisti għalina l-nedmin li nifhmu din il-imħabba tal-Mulej li xi drabi tiskandalizzana. Imma din il-ħajja li rid jagħtina. Ma dak li diffiċli għalina ġis jagħmlu bil-qawwa tiegħu għalhekk għalilna biex nirċevuh fl-Ewkaristija. Ejjew nagħmlu ħalitna l-koll ma noqgħodux il-bogħod mitqarbin jeżistijiej. Okej, kont il-bogħod ilek ma tqerru titqarben kol tidej jibda mill-lum. Illum huwa ċans tiegħek. Illum tista' tibda mill-bidu. Toqgħod tiddejjaq, toqgħod tibża, ħadd ma ħajidlek xejn, il-mulej se jgħinek, se jfarġek, ħajtik in-nies eżatt li jresqu klejh fil-qrar u tqarbin. Jekk forsi xi ħadd se jirjgħaddik biżmien tibżax taqtax qalbek huwa worth it. Eżistijiej li tersaq lejn Ġesu. Mhux worth it li tħalli xi ħadd għax jixbidlek saqajk toqgħod il-bogħod milli tirċiev il-Kristu u l-qawwa tiegħu u l-ħajja li rid jagħtik. Il-mulej ma rridikx tibqa' tgħix fid-dwejja, irid jagħtik il-paċi f'qalbek. Ma rridikx tibqa' tisħet il-ħajja tiegħek, iridek tirċiev il-barkiet tiegħu. Ma rridikx tgħix fid-dlam, iridek tgħix fid-dawl. Ma rridikx tinqered bid-droga, bl-alkohol, iridek timtela bih bl-ispirtu tiegħu. Ma rridikx tibqa' dejjem minn relazzjoni għall-oħra u tħawwad sesswalment u titkisser int u tkisser il-ħadd ieħor. Il-mulej irid jilliberak minn dawn iċ-ċriki li tkun dħalt fihom. Din il-ħajja tal-imħabba li tfejjaq, l-imħabba li tteħles, l-imħabba li turi ħnina, l-imħabba li toħloqna mill-ġdid fil-ħajja tagħna. Ħadd minnha mhu kundannata l-mut u tkissir. Imma aħna dak li aħna biex ngħidu hekk id-destinati għalih hija l-ħajja li hija Alla. Kemm naraw mewt madwar neżistij. Mewt ta' weġat, mewt bil-kliem, mewt bl-attitudnijiet, mewt ta' relazzjonijiet. Il-mulej irid jagħti l-ħajja u din l-ħajja li tagħtiha permezz ta' tqarbin imqaddes, permezz tal-Ewkaristija Mgħazza. Ejjew il-laqgħa tal-tlim nies, ikollna mument ta' adorazzjoni fejn tistgħu tiltaqgħu ma' Dan Ġesu. Ħalluh ifejjaqkom, ħalluh imiskom. Fittxu fuq il-Facebook page tiegħi, fuq l-internet Fader Ħejden u taraw l-avviżi tal-laqgħat illi jkollna. Ejjew ġibu l-ħadd ieħor magħkom, dan huwa ċans għalik, jista' jkun l-aħħar ċans li jint għandek aħtfu dan il-ċans il-mulej qed jagħtik ħalli tkun tista' int verament tgħid jien dan il-ħobs lili tan il-ħajja dan Ġesu sar il-ħajja tiegħi tani tama ġdida. Jalla tiġu intom, iġġibu l-ħadd ieħor magħkom u jalla qalbna niftħuha mill-ġdid għan Ġesu li huwa il-ħajja vera tagħna. Jiena minn qalbi insellimkom, grazzi li kontu hemmhekk, nitlob għalikom mill-qalb, itolbu għalija, il-paċi magħkom, kunu berkin. Thank you.